Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi qed iwettaq xogħlijiet ta' manutenzjoni u tisbieħ fiż-żona tal-outdoor gym tal-lokalità fit-triq FX Manġon bis-Sweetle Grounds tal-futbol u l-basketball. Fl-aħħar xhur bdew xogħlijiet ta' manutenzjoni fuq it-tagħmir tal-ġim fost l-oħrajn billi ġew ordnati parts ġodda li ma kienx għadu qed jiffunzjonaw. Fl-aħħar jiem twaħlu wkoll bandli ġodda għal tfal żgħar li jerġgħu jagħtu aċċess għal spazju ieħor miftuħ għad-gawdija tal-familji Siġġiewin. Dan l-investiment isegwi investiment ieħor li kien sar fl-2016 biex fis-Siġġiewi saru bandli ġodda li jinsabu ftit il-bogħod mill-iskola tal-lokalità. Fl-istess waqt fix-xhur li ġejjin mistennija jibdew ix-xogħlijiet fuq il-park u l-bandli ta' Arlabsi. F'din iż-żona għaddej ukoll l-investiment għal bini tal-latrina ġdida. F'kummenti lil Net News, is-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit qalet li l-Kunsill Lokali hu impenjat li jinvesti fi spazji miftuħa li jħeġġu l-parteċipazzjoni fl-isport bħas-sit tal-outdoor gym. Dan fil-waqt li l-Kunsill Lokali hu impenjat jinvesti fi spazji miftuħa li jistgħu jitgawdew mill-familji Siġġiewin. Qalet li l-Kunsill Lokali qed iħejji pjanti għal aktar proġetti li joffru spazji miftuħa għal familji fil-lokalità biex isiru applikazzjonijiet tal-fondi tal-Unjoni Ewropea u għal fondi mid-Development Planning Fund. Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi għandu l-ħsieb li jkompli b'aktar investiment fiż-żona tal-outdoor gym tant li applika l-fondi mad-Dipartiment tal-Gvern Lokali biex isiru tiswijiet fil-korsa tal-ġiri.